L-allegazzjoni li s-segretarju parlamentari Chris Bonnet irċieva xi trattament favorevoli f'allokazzjoni ta' siġġijiet fuq titjira tal-Malta waqt tala privata mal-familja kienet infondata. Hekk iddikjara il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika, il-Prim Mħallef Emeritu Joseph Azzopardi, filment li kien fetaħ Arnold Cassola kontra Bonnet, dan wara li kien ingħad li 4 persuni li kellhom siġġijiet fuq ajruplan tneħħom minn fuq isimhom biex jingħataw lil Bonnet u lil familtu. Fil-fatt iżda Chris Bonnet stess kien ħallas minn butu jimqabel it-titjira għas-siġġijiet ibbukjati u li ġara kienet ħsara teknika fis-sistema kif ikkonferma iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Malta minn indaġini li saret. Il-Kummissarju għall-Istandards kiteb li fil-fatt kien sodisfatt bl-ispjega ngħatat fosthom provi li Bonnet ħallas għas-siġġijiet in kwistjoni u għamel dan biex waqt it-titjira u martu u ż-żewġ u li tużar ikunu ħdej xulxin. Fis-sottomissjonijiet tiegħu Bonnet ukoll kien qal li ma kienx marraf minn ħadd li kienu se jitqajmu minn posthom passiġġieri oħrajn għax li kieku kien hekk kien ifittex li jsifer fuq titjira oħra jew iħassar il-btala. Il-Kummissarju għall-Istandards f'ħajja pubblika qal li ma kien hemm l-ebda qatt ta' preferenza mas-Segretarju Parlamentari għax Bonnet talab 4 siġġijiet ħdej xulxin fuq l-ajruplan meta dan ħallas għalihom qabel. Wieħed jifhem li kienet tkun irresponsabbiltà li żewġ titfal żgħar jitħallew waħedhom fuq ajruplan, żied il-Kummissarju u jiddeċiedi li dan kien każ ieħor infondat fil-konfront ta' Bonnet. Dan hekk kif fix-xhur li għaddew Bonnet ukoll ma nstabx ħati fuq il-ment ieħor li kien fetaħ Cassola.